L-andament turistiku f'Għawdex fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jkun wieħed pożittiv. Dan kif l-indikazzjonijiet qed juru ċifri inkoraġġanti fejn huwa mistenni li Għawdex jerġa' jara influss ta' turisti li jaqsmu l-fliegu biex jitpaxxew biżbuħija li toffri l-Gżira ta' Tletolijiet. Ikkonferma dan il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Ewċija Turiżmu Joe Muscat li f'kumment ma' One News qal li huma ħafna dawk li jieħdu l-okkażjoni tal-festa fost il-ġimgħa biex jaqsmu lejn Għawdex. Qegħdin nistennew ukoll numru ta' turisti kemm barranin għax nemmnu illi Għawdex huwa popolari wkoll bħala destinazzjoni tas-sajf, kif ukoll nistennew ukoll li jkollna influss ta' sħabna il-Maltin illi l-Għawdex huwa destinazzjoni għal-album ħafna. Is-Sur Muscat qal li wara sentin ta' pandemija l-qasam tat-turiżmu f'Għawdex miex il-qudiem u fid-direzzjoni tajba. Huwa kompla jgħid li l-ġimgħat li ġejjin se jkunu l-qofol tal-istaġun turistiku wara sentejn illi fihom it-turiżmu kien kajman ħafna. Is-Sur Muscat żied jgħid li dan l-influss ta' turisti se jkollu effett fuq diversi setturi tat-turiżmu f'Għawdex, partikolarment l-akkomodazzjoni kif ukoll tal-catering. Mistoqsi dwar kif kien l-andament turistiku f'Għawdex Joe Muscat stqar li fil-waqt li n-numri għadhom ma laħqux dawk tal-2019 li huma meqjusa l-aqwa fl-istorja ta' pajjiżna f'dak li għandhom x'jaqsmu turisti, l-istaġun sajfi u turistiku f'Għawdex se jkun wieħed simili għall-istaġuni oħra qabel ma faqqat il-pandemija. Iva l-andament turistiku sa' issa dawn it-turi li għaddew ta' sena 20 kienu ferma mill-2020 u 2021. Però għadhom ma laħqux il-livelli kellna ta' qabel il-pandemija. Qegħdin nittamaw li din is-sena nispiċċawha viċin ħafna dak li konna imdorrijin bih. Dan kemm fuq livell li għandu x'jaqsam mas-suq barrani kif ukoll mas-suq domestiku.